Rajt id-dmuħ f'għajnejk staqsejtek għaliex Marjan Għatli biex ninsik u tennejt dispjaċir Għatli tal-familja tijak ma jridunix Ma ħallewniex għax jien kont tifel fqir Jien u Marjan konna ferħanin Illum mifrudin ma baqa xejn għalina tnejn Jien u Marjan kien destin krudil torta ħafna tħin il-vitmi u Marjan Għaddew xi ftit xhur miż-żmien li kont ma' Marjan Meta smajt l-aħbar tinsab f'istat ħażin Nieqba' ngħid li l-kaġun tagħha kien qsim il-qalb u t-torta minn firidna minn xulxin Jien u Marjan konna ferħanin Illum mifrudin ma baqa xejn għalina tnejn Jien u Marjan kien destin krudil Torta ħafna tħin il-vitmi